taħseb li tkun tfajla ħamalla? It-tfajlet ħamal, għax ħafna nis jgħidu ħamalli tas-sawda. Il-ħamalli qegħdin kullum kien. Is-soltu l-make-up ikollhom dak il-look. Biex darbi seksi għanammet ikun look Eġizzjan jekk ikollok dik il-faxxa tibqa' sejra u Ġili tara madu fit-8 ta' filgħodu jkollhom make-up daqshekk. L-eyeliner minn dak l-oħxonek għalla Kleopatra. Dan inkun imtawwal iż-żejjed, ġili anke jibqa' sejjer sa naħa l-oħra. U dak ix-xar esaġerat. Toppu għaw. Funtanella ngħidlu jienu. Xi toppu għaw fuq hekk. Xi kulur jixal kollu maħruq għax xeba jaqla żeba. Mbagħad ikollhom l-liner iskol aħna. Minn dawk kif kienu jagħmlu fis-70s bis-sinjal iswed hekk jibqa' jduru kullu mhux ftim imkabrin ħafna. Jo xi flok b'xi dragunellu u jgħid fuq u b'xi pattern over, ikun dak ngħidulhom aħna ikunu full-on. Ikunu full-on. Għasna fi fejn jibda xi kollhom isom 3 stili. Miniskirt dak li tajdlu ċintorin. Tara kollox. Xi boob tube tal-antaċċoli biż-żokra barra. L-importanti iżda ikollhom il-boots il-bojot saw fuq. Dik li ġenninni, għax toġobni ħafna meta jkollhom il-boots saw fuq. Boots bojot imma jkunu maċċitu bret qasira, għax il-boots bojot huwa sinjal ċar lilna l-irġiel illi oj għall-logħob aħna. U mbagħad ikollhom aċċessorji żejda, pereżempju, slut ta' 2, 3, 4, 5, 6, x'tibun 7, 8. Però dik il-ħaġa li tilbes daqsxejn hawnhekk. Xejn hawnhekk minn hawn saw xejn, imma jaqala taw fuq għax tkun tista' tiġbor għax tiġi b'xejn minn ismi wara wkoll. Daqshekk kollox daqshekk. 3 inch isfel, 3 inch fuq. Jekk anzi 1.5 fuq. Mifhem. Oj. Korrekt, għamma jkunu wkoll.